Fir-raħal pittoresk ta' Żurrieq, issa li beda x-xahar ta' Lulju, nibdew naraw dan ir-raħal jarma l-libsa tal-festa tal-Madonna tal-Karmenu, b'karatteristika tradizzjonali mill-isbaħ, b'ammont kbir ta' qarbli u faċċati mixawlin blu. Din is-sena ma' dawn se jkunu qed jiżdiedu 11 il-pavaljun tad-dawl li se jkunu qed isebħu vjan il-Blu Grotto, it-triq ewlenija li kull min se jgħaddi minnha se jkun jista' jitpaxxa b'dawn l-opri artistiċi. Dan il-proġett ambizzjuż li daħlu għalih il-Karmelitani Żgħira u frutt il-ħidma li tkun qed issir mill-partitarji volontieri u l-membri tal-Aqda Karmelitana Banda Queen Victoria. Tkellimna mal-President tal-Aqda li qalilna li għall-festa ta' din is-sena kienet għaddija ħidma kbira li tinvolvi ħafna persuni. Ħatkun bejn l-14 ta' Lulju u l-21 ta' Lulju dis-sena. Il-membri tagħna il-partitarji u daw kollha li għandhom għal qalbhom il-festi tradizzjonali Maltin jaraw il-festa tagħna bħala festa kbira u jippretendu li tkun festa kbira. Imma da ma jsirx mix-xejn. Dana aħna ammont sostanzjali ta' volontiera li jaħdmu tul is-sena kollha għal din il-festa. Dwar il-proġett il-ġdid tkellimna ma' Emanuel Kassar, membru taż-sezzjoni Żgħażagħ Karmelitani, fejn spjegalna li vjan il-Blu Grotto li ilha tintramma mill-1996 se jinbidel is-setta liedni għal dawn il-pavaljuni tad-dawl. Sentejn ilu iddeċidejna li nimmodernizzaw ftit din it-triq u ntuha xejra differenti. Iddeċidejna li nagħmlu daw il-pavaljuni tad-dawl. Ġie avviċinat id-disinjatur Karmel Kassar, għamilna id-disin dali għamilna. U minn hemmhekk bdejna l-proċess biex nagħmlu l-ewwel wieħed. Iżżanżan l-ewwel pavaljun is-sena l-oħra fil-pjazza. Mill-sena l-oħra law bdejna b'ħidma biex nagħmlu l-10 l-oħra. Kassar semma kif din il-ħidma kienet tikkonsisti fix-xiri u tawwiġ tal-ħadit, ingħaqad u ġie weldjat flimkien u imbagħad bdiet il-ħidma fuq id-disinn. Waqt dan kollu kienet qed issir ħidma kbira wkoll fuq il-bozzozz fejn kif ingħaqad kollox ingħaddew il-wires kollha. Fatt sabiħ hu li dawn il-pavaljuni juru 11 l-arma bil-litanija tal-Madonna, waħda għal kull pavaljun, fejn fl-aħħar qed jidher ir-riżultat finali li mistenni jkompli jżid l-atmosfera għall-festa tal-Karmlu din is-sena.